L-iskeda speċjali tal-Istazzjon Nazzjonali tibda lejliet il-miliet b'xandira ta' kunċert tal-miliet minn Andre Rieu bl-isem ta' Home for Christmas. F'dan il-kunċert li ġie rrekordjat fir-residenza ta' Rieu stess fl-Olanda se jindaqqu 26 kompożizzjoni klassika tal-miliet li jinkludu fost oħrajn Silent Night, Ave Maria u White Christmas. Dan il-kunċert se jixxandar il-lejla fuq TVM fid-9:30. Fl-istess ħin, fuq TVM Plus se jixxandar il-kunċert tal-miliet bl-isem ta' Puernatus in the Rotunda fil-Mosta. F'dan il-kunċert se jitkantaw bostanijiet tal-miliet minn artisti lokali bis-sem tal-Marija Assunta Choir u Junior Vocal Troops. U fit-tmiem dawn ix-xandiriet fuq TVM se tixxandar b'mod dirett il-qudiesa ta' nofs il-lejl mill-Katedral Metropolitan fl-Imdina. Bħal kull sena l-istennija tkun għal prietka ta' tfal flimkien ma' programm ta' għanijiet tal-miliet. Fjum il-miliet, fuq TVM, se tixxandar edizzjoni speċjali ta' produzzjoni barranija bl-isem ta' The Piano Christmas Special, bis-sem tal-artisti Claudia Winkleman, Mika u Lang Lang. Din il-produzzjoni nġibdet f'Power Station antika f'Londra li kienet titħaddem bil-faham. Is-sensiela ta' din il-produzzjoni se tibda tixxandar fuq TVM mill-ħamis 9 ta' Jannar. U għal-ħin tal-ikla tal-miliet, għal-ħabta tan-nofsija, Andre Rieu se jerġa' jferraħ lis-segwaċi ta' TVM kanzunetti mill-album tiegħu Silver Bells li fost oħrajn jinkludu Oh Holy Night, Jingle Bell Rock u Let It Snow. Fl-4:30 imbagħad se jixxandar kunċert bl-isem ta' Hello Bambin li fih se jitkantaw kanzunetti tal-miliet bil-Malti minn artisti lokali. L-artisti jinkludu fost oħrajn lil Janville, Debbie Sherry u Lawrence Gray. Fil-miliet ma jistax jonqos ukoll l-element satiriku. Fis-6 se jixxandar il-programm Il-miliet mit-tletolijiet bis-sem tal-artist Ray Calleja, Michael Spanjol u kantanti oħrajn li se jkunu akkumpanjati mill-Big Band Brothers. Wara l-bulettin tal-aħbarijiet imbagħad se jixxandar kunċert bl-isem ta' Kuraġġ li se jsir bris il-Malta Community Chest Fund. Dan se jwassal biex l-għada tal-miliet tixxandar il-maratona annwali tal-Istrina minn nofsinhar sa nofs il-lejl fuq TVM li se tkun l-ewwel waħda għall-President Miriam Spiteri de Bono.